Il-Gvern ħabbar miżura soċjali ġdida mirata lejn dawk li għandhom diżabbiltajiet moħbija u problemi seri ta' funzjonalità li mhumiex stipulati fl-adwar is-sigurtà soċjali. Fost dawn il-kundizzjonijiet il-fibromialgia, l-ME u l-awtiżmu. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti f'dan il-Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, Mark Mużu, għalli b'din il-miżura se tissaħħa l-evalwazzjoni medika tal-persuni b'diżabilità. Spjega l-applikazzjoni ssir online. Il-proċess jiskatta direttament mill-ispeċjalista tal-persuna bl-ID. Bekk, id-dokumentazzjoni medika tkun autentikata mill-ewwel. Li minkejja li ma jkollhomx diżabilità msemmija fil-liġi jista' jkollhom diżabiltajiet jew kundizzjonijiet ħafna drabi moħbija illi minħabba fihom ikunu qed ixekklu l-funzjonalità tagħhom u allura dan il-bord jista' jirrakkomanda li dawk il-persuni jingħataw l-assistenza wkoll. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru George Cremona għalli dawn il-persuni jibdew jidhru quddiem bord interprofessjonali immexxi mill-Aġenzija Support u l-evalwazzjoni sejset fuq standards tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Il-bord interprofessjonali meta jiġi f'dubju sa jkollu il-possibilità illi jitlob parir min-naħa ta' espert f'dik id-diżabilità partikolari min-naħa ta' Mater Dei u kif ukoll se jkollu l-possibilità illi jitlob aktar informazzjoni mingħand il-persuna jew inkella mingħand it-tabib jew l-espert kuranti tal-persuna. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon għalli tibdil sar f'konsultazzjoni mal-Kunsill Mediku mal-Mam u ser mod effettiv lil mijiet ta' persuni li s'issa ma kinux eliġibbli għal benefiċċji finanzjarji sabiex jitaffu mid-tbatija ta' kuljum. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet lill-Gvern sam kelmtu ma' dawk fis-silenzju u wettaq riforma li mhijiex biss ser tagħlaq il-bieb għall-abbużi iżda ser tiftaħ tieqa ta' tagħmal dawk li ta' bilħaq jistħoq ilhom jieħdu l-benefiċċji.